il-punti li għamilt huma punti pjuttost strutturati, kemm għal dawk li huma orti, kemm dak li huma ġudikatura, kemm dak li huma il-ġustizzja li ħatasal għand in-nies u kif ukoll dak li huma il-korp tal-Pulizija u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-idea kollha x'inhi? Li hemm il-masma fil-liġi li tajt, justice does not only have to be done, but also seen to be done. Seen to be done mhux tidher, imma effettivament iħossha. Ġifieri jekk meta bniedem imur il-qorti u dan idum snin, il-ġustizzja taf tkun saret, imma l-fatt li damet dak iż-żmien kollu ukoll tkun naqret mill-proċess tal-ġustizzja, jekk hemm min m'għandux biex imur il-qorti, għax l-ispiża hija kbira wisq, u allura jiċċaħħad mid-dritt tiegħu li jmur il-qorti u jieħu l-ġustizzja, allura dak irid jirranġa, jitjieb u jingħata bħala dritt iċ-ċittadin tagħna. Jekk il-qrati jista' jkunu iktar attrezzati, il-binja, it-teknoloġija, il-post fejn jaħdmu l-professjonisti tagħna u l-imħalfin tagħna, dak irid isir l-investiment kemm fit-teknoloġija kif ukoll fil-binja, illi m'għadix tiflaħ il-volum tax-xogħol li hemm illum. Jekk huma l-qrati tal-familja li semmejna. Il-ġustizzja f'dak li huwa l-liġi tal-familja hija ħafna iktar intima, hija ħafna iktar personali. Tajli allura bniedem li jrid jieħu ammont ta' flus mhux ukoll hija personali, mhux ukoll hija importanti li jsir malajr iva. Imma minn qed titkellem pereżempju fuq l-aċċess jew id-dritt ta' tfal fuq il-manteniment għal xi ħadd li jekk ma jeħdux jaf ikun qed imut bil-ġuħ litteralment, allura hemmhekk il-proċess tal-ġustizzja jrid ikun iktar maħsub biex jagħti rimedji effettivi. U allura il-ġudikatura tagħna li tagħmel minn kollox fis-sens anke ta' din il-liġi tal-familja inutli li jkollok tnejn biss, allura jridu jiżdiedu l-ġudikanti u għadna wkoll kif iridu jiżdiedu dawn il-ġudikanti fil-bidunet meta l-ewwel proposta li semmejna illi l-ħatra tal-ġudikatura trid issa mhux biss tkun xi political appointee jew xi ħaġa li proċess ta' gvern li jagħmel u juża l-kumitat li hemm, imma wkoll illi ikun hemm għalfejlek call for applications illi dak li jkun. Jekk għandu dak li teħtieġ il-liġi biex jiġi intitolat u konsidrat għal dik il-pożizzjoni kun jista' japplika, isiru l-proċess jintiżen u mbagħad allura min qed jagħżel ikollu għażla iktar wiesa ta' min jista' jagħti dan is-servizz lejn iċ-ċittadin Malti u l-proċess ġudizzjarju fl-intier tiegħu.